Il-ħamis sa nofs il-lejl huwa l-aħħar ċans biex il-persuni li għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot imorru fl-Evans Building il-Belt Valletta biex nhar is-Sibt ikunu jistgħu jeżerċitaw id-dritt tagħhom fl-elezzjoni ġenerali. Sa dan it-tant għada l-ġimgħa se ssir votazzjoni bikrija fl-Isptar Mater Dei, fl-Isptar Karen Grek, fl-Isptar Monte Carmeli u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kif ukoll fir-Residenza San Vincenz de Paul. Kull min sa' 6 ta' filgħaxija ta' 3-5 ta' Marzu kien għadu reġistrat f'dawn l-4 sptarijiet jista' jivvota biss nhar il-ġimgħa 8 ta' Marzu fl-isptar partikolari fejn kien rikoverat anke jekk ġie rilaxxat l-Erbgħa jew il-Ħamis. B'kollox se jkunu 1482 il-persuni eleġibbli li jivvotaw f'dawn l-4 sptarijiet u f'San Vincenz de Paul. Intant, meta s-Sibt fl-10 ta' filgħaxija tagħlaq il-votazzjoni madwar Malta u Għawdex, fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar se jinfetħu l-91 kaxxa bil-voti li ntefgħu qabel jum il-votazzjoni. Jiġifieri, il-voti li ntefgħu is-Sibt li għadda mill-assistenti kummissjonarji u dawk li se jintefgħu għadha l-ġimgħa mill-isptarijiet se jitpoġġew mal-ewwel rashom l-isfel f'pakketti ta' 50. L-istess jiġri ma li jibdew deħlin il-kaxxi mill-lokalitajiet tal-votazzjoni li se ssir is-Sibt fid-9 ta' Marzu. Iżda tqassim tal-ewwel preferenza tal-voti fil-Garżelli mhux se jibda qabel il-Ħadd fil-11 ta' filgħodu. Għall-elezzjoni ġenerali, eleġibbli biex jivvutaw hemm 392,963 ruħ li se jivvutaw f'609 postijiet tal-votazzjoni. Fl-istess jum ser isiru wkoll elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'34 lokalità.